Għas-seba' sena konsekuttiva, il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Investiment u n-Negozji żgħar flimkien mal-Università ta' Malta ippreżentaw il-premju ta' fond ta' 100,000 euro bl-isem ta' Take Off Seed Fund. Fost ir-rebbieħa kien hemm il-Professur Joseph Buħaġar bir-riċerka tiegħu għal prodott marbut mal-kura tax-xahar. Għalli 7% tal-popolazzjoni dinjija għandhom kundizzjoni ta' telf tax-xahar partikolari. Konferenza tal-aħbarijiet ir-rebbieħa ta' dawn il-fondi fi snin preċedenti tkellmu fuq proġett imsejjaħ Learned. Learned huwa sistema fej studenti li għandhom bżonn għajnuna fuq ix-xogħol tal-iskola jistgħu jsibu jew studenti iktar esperjenzati minnhom biex jgħinuhom jew tuturi bil-warrant, edukaturi tal-iskejjel ġifieri. Min-naħa tiegħu Luke Collins qal li l-fond tal-gvern ta' spinta kbira l dak li kienu qed jaħdmu fuqu. Qabel kienet bis-idea ġifieri not even a business let alone a functioning product ġifieri. Bis-saħħa tal-award irnexxielna nġibu l-fondi biex inqablu xi developers, xi marketers biex jgħinuna nibnu l-prodott li għandna bżonn, l-skill set li aħna m'għandniex, u bis-saħħa tagħhom il-prodott sar realtà. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fisser kif intraprendituri u riċerkaturi qed jibbenefikaw minn dan il-fond. Min-naħa tiegħu ir-rettur tal-Università il-Professur Alfred Vella saħaq li f'dawn l-aħħar 7 snin rajna finanzjar pożittiv favur l-innovazzjoni.